proġett bl-isem ta' Darbtejn Insewru Tfal li jiċċentra fil-lokalità tal-Birgu fejn forma ta' intervista magħmula minn żewġ naħat tas soċjetajiet tagħna mit-tfal u mill-anzjani fejn jistaqsu lil xulxin fuq it-tfulija tagħhom. Fl-istess ħin mbagħad ħajkollna xeni relatati ma' din l-intervista fis-sens jekk l-nanniet jgħidu li kienu jilagħbu b'ċertu tip ta' logħob u kienu jieklu ċertu ikel tradizzjoni eċetera eċetera, it-tfal ħajrelataw ma' daw l-affarijiet u ħajjilagħbu l-istess logħob li kienu jilagħbu n-nanniet tagħna fil-passat.